Meta tmut l-omm imut kollox, u kien hemm mumenti meta kont nitlob lil Alla jieħodni. Hekk qalilna Charlie Borch, raġel li ltqajna miegħu għand il-Caritas, fejn fl-aħħar xhur sab lajnuna għall-pjaga tas-solitudni. Charlie, imwielet u mrobb il-belt, spjegalna kif f'temp ta' ftit xhur tilef lil ommu u tnejn minn ħutu. Kont inħoss, kont intur mal-mama, kont ngħid fejnhom dawk li konna nintaqgħu qabel, kif spiċċa kollox. Possibbli ma' ħadd tkun spiċċa nitkellem waħdi, pereżempju qed għandi sa ta' mamma u ta' ħuti konna ndulhom nitkellem magħhom nispiċċa kont għax ġieli tagħmel hekk nufsina ma jta' jitkellma ma' ħadd. Dawn iż-żminijiet ta' festi ġibu magħhom aktar dieqa għaliex jifakruh f'mumenti sbieħ li ma jistax jerġa' jgħix. Konna familja kelli mamma u da, pereżempju ommi kien tiġbor il kulħadd. Speċjalment żminijiet, kunu rabu l-karti u nsarju da u hekk. U xej, meta tmut l-omm imut kollox. Ħutu mietu fl-istess xahar u kien jgħid li aħjar mitu milli huma. Kont nkun mdejja u kont nkun loneliness waħdi, kont ngħid jien m'għandix nitlef, ma' ħuti tilfu, pereżempju tfal tiegħu dejjem isemmu l-missierhom u hekk u da. Kont ngħid jien m'għandi xejn f'ħajti. Wara dawn it-telfiet, Charlie tilef ukoll l-impjeg minħabba l-pandemija u aktar ingħalaq fih innifsu. Pa' dan iż-żmien sena kienet jara television u nserta l-maratona tal-Caritas fejn ra s-servizzi li joffru għal nies b'diversi sfidi. Dakinhar ċempel u qabditu Bernadette Briffa li hija l-kap tas-servizzi tal-counseling u l-ħidma soċjali fejn dan il-Caritas. Mana spjegat id-diversi servizzi li jingħataw kuljum fosthom għal persuni bil-vizzi, għal nies li jkunu għaddejjin minn separazzjoni, għal żgħażagħ u adulti bi sfidi mentali u għar-romol. Min Jannar sa Novembru ta' din is-sena fittxew l-għajnuna tal-Caritas 83 persuna, 35 raġel u 48 mara. Dawn il-persuni kellhom problemi fir-relazzjonijiet, ansjetà u diversi sfidi oħra marbuta ma' saħħa mentali. Kien hemm 39% minnhom li bħal Charlie kienu qed ibatu solitudni fost sfidi oħra. Aktar minn 8% fittxew l-għajnuna propju speċifikament minħabba solitudni. Ħafna drabi nies jistennew li xi ħadd jiġi jħabbatlek il-bib. Ħadd ma ġie jħabbatlek il-bib. Idealment taqbad u toħroġ inti tiltaqa' man-nies. U tgħid kelma u tinduna meta toħroġ hemm barra li hemm nies oħra qed jippassiġġaw għedhom mela mhux il-biss. Meta tkun id-dar tkun isek taħt lenti u tara lilek innifsek biss u taħseb li inti biss dik iċ-ċirkostanza. Bernadette spjegat li jkun hemm min jaqbad u jmur bla appuntament tant kemm ikun qed iħossu ħażin. Irridu ngħidu wkoll li hawn min jaċċetta l-għajnuna u min jirreżistija. Allura hemmhekk imbagħad meta nara persuna qed tirreżisti l-għajnuna li nkunu nixtiequ ntuha. Ma mbagħad at the end of the day aħna ma nistgħux nikmandaw in-nies jagħmlu bħajthom. Aħna nemmnu f'dik li jgħidula self-determination, il-klijent jasal fejn għandu jasal għax jirrealizza li verament għandu bżonn dak li ġie jfittex. Wieħed minn dawk li fittex l-għajnuna u ħallit il-frott huwa Charlie li kellu dan l-appell għal min huwa għaddej minn sitwazzjonijiet diffiċli. Minnu bħali u minn għaddan bħali jekk iġġew il-Caritas se jsib l-għajnuna żgur mhix forsi u bla ħlas u bla flus u bla xejn.